Il-55 edizzjoni tal-Fiera Nazzjonali f'Taqali qed toffri 250 stand ta' eżebituri b'ħafna minnhom ta' negozji żgħar u medji. Meta kien qed iżur din il-fiera l-mexxej laburista Joseph Muscat feraħ lin-negozjanti filwaqt li l-eżebituri tkellmu miegħu dwar l-isfidi li qed jiffaċċjaw. Il-management tal-fiera qal li din is-sena daħlu numru rekord ta' stands li jbiegħu prodotti li jużaw l-enerġija alternattiva. Pass li d-deputat laburista Charles Manjon iddeskrivih bħala Futur huwa il-ħarsin tal-ambjent, konservazzjoni tal-enerġija u kif nistgħu nutilizzaw aħjar b'mod iktar ekonomiku l-enerġija u bekk ovvjament il-prodotti li jipprovdu enerġija, eccetera. Naħseb dan huwa aspett importanti ħafna li rridu nenfasizzaw. Takkumpanja lil mexxej laburista kien hemm ukoll iċ-Chairman tal-Business Forum Marlene Mizzi. U sabiħ tara l-Maltin jixtru għand il-Maltin, sabiħ tara in-negozju għaddej, nixtieq nara iktar negozju għaddej verament. Però huwa ċelebrazzjoni biex ngħidlek tat-talent Malti, ċelebrazzjoni tal-imprenditorija Maltija. Il-fiera ta' din is-sena se tibqa' miftuħa sal-ħadd 8 ta' Lulju li ġej.